Eżitu pożittiv għat-taħdidiet bejn il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Ewropea dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan il-programm illum għandu wkoll it-timbru tal-Kummissjoni Ewropea. Kien gvern matur illi mar biex jitkellem u jinnegozja b'rasu mollija. Dan il-ftehim intlaħaq f'perjodu ta' ftit sigħat illi matulhom nista' ngħid li ma kenniex kwistjonijiet kbar għax fil-verità il-pożizzjonijiet kienu qrib ħafna ta' xulxin. Diskussjonijiet ħadu biss ftit sigħat u mill-ewwel kien jidher illi ser ikun hemm eżitu pożittiv dawn il-laqgħat għalkemm f'Malta kien hawn min qed jgħid mod ieħor. Il-Prim Ministru Muscat ħabbar illi kien hemm emenda fis-sens li la darba investitur japplika għal dan il-programm u jixtri jew jikri proprjetà kif diġà kien stabbilit, dan ser ifisser li ser ikun qed isir resident f'Malta. Iżda minflok perjodu minimu ta' 6 xhur l-investitur ser ikun marbut li jagħmel sena Malta biex jingħata ċ-ċittadinanza. Permezz ta' din l-emenda ġiet riżolta kompletament il-kwistjoni mal-Unjoni Ewropea, qal il-Prim Ministru, għaliex issa l-Unjoni Ewropea rrikonoxxiet li l-Gvern Malti jista' jibqa' għaddej bil-programm tiegħu ta' ċittadinanza b'investiment. Kap tal-Oppożizzjoni l-ġimgħat jgħid li dan il-programm huwa legali, illum għandna l-konferma tal-Kummissjoni Ewropea li l-legalità tkun jekk xi ħadd jipprova imiss iċ-ċittadinanzi li ħajnataw minn dan il-programm. Il-Prim Ministru Muscat qal li dan ifisser li llum il-ġurnata Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista biss huma iżolati kontra dan il-programm ta' investiment illi jista' jfisser dħul ta' biljun euro għal Malta.